5 sigħat f'ġurnata xogħol huma biżżejjed f'dinja tax-xogħol li hija dominata mit-teknoloġija u l-intelligenza artifiċjali. Sostnit dan l-eks President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwierebt waqt podcast tal-ġurnal Times of Malta fejn saħqet li bħala employer jikomda li ħaddiema minn ċertu setturi jaħdmu 5 sigħat biss u jmorru jgawdu l-familja la darba x-xogħol jitlesta. Jiena bħala employer komda li taħdim li 5 tiġi tagħmel 5 sigħat ta' kwalità u titlaqlek u tmur tgawdi ħaxol. Hemm postijiet ta' xogħol li ma jitux. Hemm postijiet ta' xogħol li ituk ix-xogħol li tuk it-task so jekk tagħmilha f'satej u jekk tagħmilha f'5 sigħat laqgħu li tagħmilha. Imma tittamela u jiena nara. Ħafna nies iġebdu fix-xogħol. Ġifieri irid ikollok ukoll kunċett ta' materiality, inti biċċa xogħol qabel tibda tagħmilha tgħid din ħa niċċarġjaw tant tagħha għalhekk dik it-trasparenza li semma l-ewwel Patrick importanti. Din ħa niċċarġja mela jien ma sax nagħmel ġimgħa fuqha. Filwaqt li tkellmet dwar l-effiċenza hija saħqet illi 25 siegħa xogħol fil-ġimgħa jkunu biżżejjed għaliex spjegat li taf ftit nies li jaħdmu aktar minn 5 sigħat ta' xogħol tal-ogħla kwalità. Ftit naf nies li kapaċi jagħmlu iktar minn 5 sigħat top quality work in a day. Top quality. Ġifieri qed ngħid jiena personalment hekk naħdem jgħid nifsi, ġifieri jiena l-work-life balance tiegħi jekk insibu jien at any point ngħid dis-sija. X'inhu l-aħjar li nista' nagħmel f'dis-sija? Giving xan dipendenti fil-postijiet differenti. Kif nista' nagħmel l-aħjar użu minn dis-sija il-ħin kollu. Minħabba raġunijiet varji kemm minħabba l-attention span kif ukoll minħabba l-kriżi ta' traffiku illi taħli ħafna ħin mill-ġurnata. Intant aktar kmieni meta l-panel kien qiegħed jiddiskuti l-ħaddiema żgħażagħ Xwierept insistiet dwar il-pressjonijiet li għandhom fid-dinja tax-xogħol fost l-oħrajn sabiex jixtru proprjetà u għaldaqstant jaħdmu ħafna aktar biex ilaħqu mal-ħajja fatt illi qed jikkawżalhom burnout. Ħafna miż-żgħar nara anke met-tfal tiegħi. Diġà preokkupati li ma jkunux jistgħu jaffordjaw il-proprjetà tagħha. Din il-kwistjoni tal-work-life balance diġà kienet indirizzata mhux biss mill-Partit Nazzjonalista iżda anke mill-Ger Workers Union fejn intqal illi l-ħaddiema ma jitħallsux tal-ħin biss iżda tal-produttività li jwettqu. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem min-naħa tagħha tgħid illi ma jistax ikollna sitwazzjoni ta' one size fits all u li hemm bżonn illi dan is-suġġett ikun iħares lejn l-interessi ekonomiċi kollha tal-pajjiż.